Il-profezija ta' Joseph Muscat Marlene Farrugia qed tagħmilha realtà hekk innota l-editorjal ta' The Malta Independent f'mument fejn id-deputati li telet fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista iżda tajt li tmexxi l-Partit Demokratiku qed tagħmel minn kollox biex iddeffes imneħħira fit-tellieqa għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tant li trida sospiża. Marlene Farrugia qalet fil-qorti li ħalset sħubija l-omora mal-Partit Nazzjonalista iżda jidher li din is-sħubija kienet sospiża meta jnaqdet mal-Partit Laburista u għalhekk illum ma tistax tikkontesta għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Quddiem din ir-realtà ħeġġet membri tal-Partit Nazzjonalista jiġbru petizzjoni biex l-elezzjoni issir is-sena d-dieħla u jkunu jistgħu jikkontestaw membri li jħallsu t-tessera issa. Iżda l-appelli ta' Farrugia xejn ma jinżlu tajjeb anke fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-kandidat Mark Antony Samut kellu messaġġ ċar lil Farrugia qalilha bil-pulit biex ma tindaħalx. Onorevoli Farrugia, ħu ħsieb il-partit tiegħek u jekk ma jimpurtax ħalli lilna nieħdu ħsieb tagħna. Grazzi, kitbilha Mark Antony Samut. L-editorjal tal-Independent qal li l-mod kif qed iġġibruha Marlene Farrugia jfisser li qed jintefgħu dubji dwar kemm kien għaref li jsir id-deal ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Jagħti wkoll saħħa l-profezija ta' Joseph Muscat waqt il-kampanja elettorali li l-Forza Nazzjonali kienet biss koalizzjoni ta' konfużjoni intqal fl-editorjal ta' The Malta Independent. Kompla jkun innotat li huwa ċar mill-kummenti ta' Marlene Farrugia dwar it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li l-koalizzjoni saret mingħajr ebda regoli. Biex nibdew jgħid l-editorjal ta' The Malta Independent, Marlene Farrugia ma tistax taġixxi bħala xi ħadd minn barra meta jaqblilha u titlob li tkun ta' ġewwa f'okkażjonijiet oħra. L-editorjal innota aktar minn darba kif din koalizzjoni ta' konfużjoni kif sejħilha Joseph Muscat.